Francesca u Dorothy, grazzi tal-għajtuna hawnhekk qabel xejn. Biex taqtek taqsam ma naftit din l-esperjenza kera li għaddejtu minna, inti bħalhom żejrin x'tiftakar mill-ġurnata tal-ħadd, kif kienet din il-ġurnata, kif bdiet? Intqajtu mhux vera flimkien, kontu avveniment tal-familja x'ġara? Kull nhar ta' ħadd inħobbu mmorru l-għalqa aħna, għandna l-qaf xajn japposta li jom biex iqattaw il-ħin fija, għax jien għandi subim kondizzjoni tal-awtiżmu u nista' mmur imkien bihom postijiet għax taqbadhom ħafna ansjetà. U dakinhar deċidejna neħduhom daqsxejn il-baħar qabel. U żejl dakinhar beda jom, libisnilu life jacket, beda jieħu biċir jom, jodos, beda jdaħħakna, kellu karattru vera tal-ġien, vera sabiħ. Mbagħad x'ħintela mis-soltu tiegħu, persi bil-kondizzjoni tal-awtiżmu kien iħobb imur joqgħod jaħrab. U r-raġel għatlu ġan għatlu aħjar naqbduhom morru, għatlu ma jmurx jarina għana jaqbat jaqbżinna jott għal-ars għat tajru xi karozza, naqbdu morru morru l-għalqa. U għek kamilna. Mortu l-għalqa wara l-baħar. Wara l-baħar, eżattament. Xħend lajna u għek, kien ħebi da t-tifel, jilab, bat għat taħtu daqxej ta' tentrum, u biex nikkarmaħ għat miju fuq s-sufan, għat jara l-mobil, għat immensu mija jek, unżil biħ, għax għalija kien jisu l-baby. Kellu 6 snin ma baq baby għalija jien. Għawel ħin biddiltlu n-nepi, x'kien għadu bin-nepju, għaxu kien non-verbal, ġifiri. Għax kien biddiltlu n-nepi, il-raġi sadakattant kien barra, u għati jirranġalom il-pool biex nimlewulum. Għax fis-sajf kien da pool, kull ma kienu għoli ta' metru biex juqdi rabbu fiħ. Tal-ma ġodi l-għalqa ġifiri? Ġodi l-għalqa, iva. Sama biddirtlu n-nepi, mort ħanaħsel idi, ħareġ barra kienet irabqa ġifiri moħtu, moħuħ. ħagranita dak il-ħin ġifiri, u għat l-tifel orrajt għax f-sekonda ma nafdawx jinkont. Jek per eżempju n-naddaf jew xaħten kollu fuq it-tifel konna aħna. Dis-sekonda li kienet irab magħhom, samma forsi t-tifla ħarset waħda li hemmhekk ma nsibuħx. It-tifel kien ħafif ħafna. Kien moħħu biex jaħrab il-verità. Però kellna kull menfis, kellna kull sikurtà. Il-ħaġa ma nistax nifhem milli ma naħa ħarab ġifieri u f-splits of a seconds li ġara. Għax aħna jnejna qasni ma nafdax sekonda, qasni turqu għajnejh minn fuq. U mill-over badna nfittxu ħlaq ċans, aħna vordi raqqas kien 5 minutes jew hekk dak il-ħin stess neħriġna. U badna nfittxu fejn forsi sa immur jipprova jaqbes fejn is-soltu x'jisnu posti tiegħu drajni fejn jipprova jmur, pereżempju ngħidu ejja law żejl imur niġu warajk. U kellu ħaġa, kien jiġra ħafi, la jħoss il-ġebel, la jħoss it-tibel mal-art, xejn. U hekk niġra ħafja bħażda mal-ajr, ma kunx niflaħ niġi daqsux nibda nħosslu ġieħ. U nfittxuh. U ma ġemina n-pont. U r-raġel għatluħ mmurri mal-ajr, jien għatlu ma mmurx għal għax moħħu kemm imur, ma tekrek tfal bl-awtiżmu. Għatlu ma mmurx għal l-arstat marqa biżli fija, għax li ma naf li jħobbu ħafna. U marna ma sibniex. U bat r-raġel mar fil-post ukoll fejn it-tifel kien merreq, però ma raħx hemmhekk. Kien għadu mhux hemmhekk. Jiġri ftit minuti qabel il-lokalizzaw it-tifel. Qabel sabuħ u kien ittawwal fil-pool ma raħx hemm. Ir-raġel tiegħek kien ġamar fl-erja ta' il-proprjetà u ma raħx. Ma raħx. U il-kbira tagħha Mackenzie daħlet tara, imma miskina ma baqax diħla sa fil-pool għax rat il-kamera su bdiet tibżel jaqbduhom il-kameras. Tidħol fi proprjetà Sadak il-ħin kontu għaddukom tfittxuh. Ġara mbagħad wara 50 minutes 20 mill-ewwel bad inċempel pulizija x'in ittini rasa mill-ewwel. U ċempelthom u mill-ewwel sibt għajnuna ġifieri ringrazzjahom minn hawnhekk għax sibt għajnuna kbira minn għandhom u l-ġirien da baħriċċa kulħadd ħareġ ifittex. Mort infittex fil-baħar għax moħħok hemm imur biżdaw it-tfal. Kulħadd jgħidli le ta' ma raħx, le ma kulħadd qabad ifittex magħna. Mbattani f'moħħi, qed ma fil-ma mitla ħax fejn ħanqbad infittex, jisna nerġgħu nfittxu l-istess postijiet. Qed imxi mmorru sa fejn id-dar għax minn baħar iċċaqar gargur ma nixbod. Qed għax dat tifel moħħu tajb ħafna kien biex jiftakar it-triq u jitla' ma rid xejn. U hekk għamilna sa dan it-tant jew ommi tlajna bil-karozza bit-tama li ħansibu wara l-bib biex ħadd iżommu li hemmhekk. Imbagħad tra ommi qalt li imxi ħanduru fejn top of the world forsi it-tifel narawh minn taħt. Għax kien ħanidħol id-daħal eżatt ċempil ir-raġel jikbi. Dak il-ħin qastajt nifhmux qed jgħidli. Jgħidli sibnieh fra. Tlu ejjaħ, tlu sibtu ħaj. Li mejjed, dak il-ħin fuq dejt nisma' li jgħidli ħaj. Qed ngħidlu ħaj jew mejjed immux beda jgħidli mejjed.
rix mill-karozza, nikbi u naqati u nikbi u għalfem u li. Ettu kont lesta li nerfa dan is-salib, jien kont kontenta bih. Tejli salib għax għandek it-tfal li kondizzjoni tal-awtizmu xemi faċli, speċjalment meta jkollok tifel sevir. Tifel sevir kien u bl-ADHD kien. Kif tiddeskrivih bħala karattru, bħala tifel inti rajna wkoll dak li ktibt pubblikament fuq il-medja soċjali, kellu ħafna karatteristiċi sbieħ it-tifel tiegħek. Ħafna. Kien tifel intelligenti, tifel jaffi hopp, il-ħin kol hopp it-tanni u t-bewis. ċen ikun kalm, tejdal, dan taf kif nom daw tfax, inti jom it-tentrum jiġu aggressiv. Imma ċen ikun kalm, kien ikun tifel ieħor. Loving, caring, ek. Anke per esempio, sempliċement il-kelba, tiġi ħdeħ, mux ħin jispiċċa l-ikel, jaqbad jitmaħħa dak il-ħin miegħu. Kulħadd kien anke ħuħ. Imur joħdu l-ikel, jixxerjaħ miegħu. Dak it-tip ta' tifel kien. Kif għext inti din l-esperjenza? Jiena. Ovvjament inti smajt dak kollu li kien għaddej u xek. Jiena għandi l-partner tiegħi DJ Daryl, u dakinhar kellna l-laf sexy kien ħajduq fih. Ma f'xi sa'tejn jiena Daryl tlajna u ħallejt il-ken rat-tifla tiegħi magħha, llum is-subin tiegħi kbar u joħorġu mal-ħbieb. U tlajna bżomma f'xi sa'tejn. U jiena dejjem inħobb meta noħroġ inżomm il-handbag qudiemi u l-mobile qudiemi, ngħid biex jekk il-ħars qatt jinqala xi ħaġa, jiena ninduna mal-ewwel eċemplu li u l-mobile ikun ħdejja. U fis-6:45, eżatt fis-6:45, nara żewġ missed calls minn ta' Franġeska. Undu ngħid 2 minutes wara bihom għax iċċekkjajt il-mobile. Qed Madonna, qed ġara xi ħaġa t-tifla tiegħi jien għax qatt ma bsart x'seta ġara. Moħħok mar. Qed biex ċemplit li wkont waqt part għax mhux normali għax tgħidli mur nżommilek uħu pjaċir. Insomma, qed ġara xi ħaġa l-Kendra jien. U ċempiltila mal-ewwel u b'dak l-istorbju ma bdejx nisbettila, arġa ċempilli jien. U ma tajtix iċ-ċans li tarġa ċempilli, mort niġri il-bot mis-sound għax kont taħt speaker u ċempiltila. U smajta tikpi u twerza, bdejn ngħidha x'ġar imma x'ġar, qalt li dor, qalt li ntilfinna t-tifel, qalt li ma nistgħux insibuh, qalt li anke l-pulizija ġew wedin ittila ntilef it-tifel insomma jien. U insomma tal-ħbib tat-tifel li kienu speċjal fan ħarġu jfittxuh. Ħabib minnhom tat-tifel għandu t-sija tiegħu toqgħod baħariċċak ġo villa, ċempilla biex joħorġu jfittxuh ukoll qed ngħidlek kulħadd in u kulħadd fittxu l-dat-tifel. X'inna sal-Fessi Bank. ċemplit l-tifla, għalt li ma, għalt li jett nisma l-pulizija jgħidu li sabuħ. Għattila fejn? Għalt li ġapu, għattmala merri, t-tifel zgur, għattmejjet. Insomma, għattila minn għat jgħidek kien għalt l-pulizija, għattila għat nkellem il-pulizija. U marrettej, u għat kelmek il-mami, għalla s-salla nkellmu kom aħna, fimna ma t-taħx tortu, ma jindak il-ħin. U reġet ċemplit li oħti, għalt li dor, għalt li xħat naqamal ħajt. Għalt li t-tifel sabu, għalt li mejjet jien, għalt li le, għalt li tellawħ minn ġapu, għalt li għetit uħlajnuna. Għalt tista ħed sama nasal għax kon diġa ta' ċirka u għatħal diġa waħda warajja, laq ma fasċ il-break u bħajt nizla għat kon nafxin namel. Għet tax jek jien, għet ħankun naf jekku mejjet, għet laqas ħanasal zgur. Insomma. U naqbez buġibba u nsuq, tlajt id-darim bid-dallib samalajn u bħajt sejra l-isptar. U għemmek fi xemmort laqawni mal-ewwel in-nurses biex impoġġu ma nidħolx fet-tifel. Però mill-kliem li bdew jgħiduli iktar ma ttawwal il-ħin, iktar hemm l-inqas ċans li jsalva. U dħalt narah mbagħad mejjed u għannaqtu bistu. Però irrid nitkellem fuq dawn in-nies li parlaw żejjed ħafna biex jiqaf dal-paroli mhux għall-inċident tagħna biss għal kull inċident ieħor. Għax kieku taf x'weġa u l-bniedem fejn tista' twaslu. Kemm weġġakom il-kliem li jew id-diskors li ntqal anke fuq il-soċjali f'dan il-jiem? Qalu nixtieq niċċaradi. Mela oħti meta kienet tqila biż-żgħir kellha l-mejżin qabel. U dana meta ħadet l-aħbar li mejżin huwa bl-autiżm kienet ġa tqila bżejlin. Għax kien minn bida jgħid din jekk kellha t-tifel diġà bil-kondizzjoni kif baqgħet tagħmel it-tfal. Wan il-ħadd ma tagħthom biex irabbihom dik mi biċċa ta' ħadd. U meta kienet tqila bl-ieħor
konna naqqas nafu. Waqt li kienet tqila bizzajt kienet taf li ma jisib bil-kondizjoni għax l-kondizjoni ta' autizmu. Mhijiex kondizjoni. Mitwelit tinduna. Mitwelit, ma għalħin, fimt. Issib nies ma la da ma jkunux bil-muscles da tfal, tkun bil-muscles ġewalqa, jekk ma tafx l-istorja kif tparla, ma morniex biex nomu. Ftaħat ieħor qabizli għax ma kienx b'sikurta sew, ma kienx kif suppost. Bek li ġarajn it-tifel. Waħna tal-alqa kif inhi, tidħol, isek diħel, isek tira mit-triqal fuq il-bankina. Ġijan qed li għandkom video li juri il-nuqqas ta' sigurta f'din iż-żona qed nifmeksew. Kien imsifer u ħalla lil nafdu luru. Seta' waqgħu tfal ta' ħadd ieħor. U kull mantella dan 15 qabel. il-pool. Qas biss konna nafu l-pool aħna għax 15 ilu tlesta dal-pool u kien memli. U melih u minna rame sigurta. Ma kienx jesa dak inħadd. Dana mhux qed ngħidu għamel il-ħġiġ mal-pool ta' imma mad-dawra tal-ġnien għandek tolli ċint. Mhux jisek bħal ngħidlek diħel minn fuq mit-triq għall-bankina, anke b'karozza tidħol fejn il-pool, daqshekk qiegħed mhux safety il-pool. Li xulet qajma hawnhekk huwa kemm hija aċċessibbli din is-sajt u x'hekk qed nifhmek sew li tista' tidħol u għandkom videos li juru dan li qed tgħidu. Ix-xadba kienet magħluqa, ix-xadba kienet magħluqa. Naħa ta' barra. Taħseb li hemm is-safety. Imma mill-alqa tagħna għall-alqa tiegħu kull mem ħajta sejjaħ żgħir baxx, imma mbagħad mill-alqa tiegħu għandu alqa kbira qabel tibda l-farmhouse tiegħu u fordi rixħen tasal għal fil-pool. Tibqa' dieħel normali xejn la ħajta aħna ngħidlhom laxxad bakket magħluqa bil-fors qabel xiċin taħna qas bsarna li fil-pool li daqshekk mhux safety. Nixtieq nkellimkom fuq din l-inizjattiva li ħatieħdu bħala familja li playing field ġnien li se semmuh tiddedikaw ħadd-tifel. Kif ġiet din l-idea forsi tispjegaw li ftit u anke se tieħdu inizjattiva u xek biex dak li jkun jista' jagħti kontribuzzjonijiet għal dan il-proġett u xek. Franċeska. Jiena kien imur skola hand in hand it-tifel u imur hemm ukoll. Nirringrazzjahom minn hawnhekk stess għax vera nsib appoġġ u għajnuna kbira minn għandhom. Għaxan qabdu ħajmu dal-proġett, għart li mill-ewwel ġini f'moħħi, għart li Emily, semmijonu Emily Vassallo, għart li l-insemmuwa Zejlin's Playground, għart li namlu għalih, fissem għalih, għart li Zejlin kien tifel maħbub, tifel ħelu ħafna, it-tfal kollha jħobbuhom semmek ta' imma Zejlin kien speċjali, kellu karattru li ġbet il-kulħadd. U d-deċidew li l-ġabra li ħsan niġbru l-playground sen semmu għat-tifel. U se tiftħu kol bank account? Sejra l-lum nkellem il-tal-BOV biex jagħmlu lna kont. Dak li jkun jista' jkontribwixxi hemmhekk? Mal-ħin ippubblikaw il-number, il-kont nixtieq insemmih Zejlin's Playground Foundation. Għax qed jibatulna ħafna biex ituna l-flus imma jiena m'għandix nieħu responsabilità ta' flus, ġast in-nies jibgħatu l-flus tal-account u mbagħad ikun hand in hand. Qabel ma nagħlaq, xtaqt insaqsik domanda żgħira, forsi anke l-kummenti tiegħek nagħlqu fuq is-sib li ġej hija ċelebrazzjoni tal-ħajja ta' dan it-tifel. L-appell tagħkom biex in-nies jingħaqdu magħkom anke bħala appoġġ, bħala sostenn li kellkom ħafna fil-verità f'dawn il-jiem. Jiena kull ix-xewqa tiegħi biss li fil-funar tat-tifel tiegħi jibsu ċ-ċelesti u l-blu. Tifel bla dnubbiet, tifel anġlu, tifel pur. Dik jkun mi xewqa tiegħi u li flok jekk min marċeti fjuri kif qed ngħidu jagħtu fondazzjoni għal hand in hand tal-playground ta' Zejlin. U dak nhar fil-Knisja ħajkien hemm kaxxa fejn ir-ritratti jew il-guest book biex dak li jkun jista' jixħed in donations f'dil kaxxa. Ma mbagħad ħajkien hemm din qed ngħidlek. Il-bank account li se jsir. Fejn jistgħu jibgħatu l-flus li ġej. Grazzi tal-ħin tagħkom u tal-qajtuna hawnhekk. Grazzi lilkom.